Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, Amen. il-paċi ma'kum. U miegħek ukoll. Uti, ejjew flimkien narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom Uti li jiena nibħ ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġelu l-qadisin kollha, u li lkom Ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu u Alla aħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta jibnek il-waħdieni qabel ma ngħata l-mewt ħalla lill-Knisja is-sagrifiċċju l-ġdejd li jibqa' dejjem u hekk l-ikla ta' imħabbtu għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltant flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-qofol taċ-ċelebrazzjoni tal-Għid bil-qtil u l-ikla tal-ħaruf kien it-tifkira tal-ħelsien mill-jasar tal-Eġittu. Kristu huwa l-ħaruf tal-Għid tagħna li ser jingħata lina biex ngħixu bih. Nisimgħu l-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-Mulej kellem lil Mosè u lil Aron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur. Ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lil ġema kollha ta' Iżrael u għejdilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu, l-eqreb lejn daru skont in-numru ta' nies. Skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dax-xahar meta l-ġema kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u d-dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jekluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi b'ħobż bla ħmira u b'ħaxix mor. Tiklu hekk għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh bl-għaġla. Din hi l-mogħdija tal-Mulej. Għax dak il-lejl jien ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull minnu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien Jahwe. Id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu u jien xi nara d-demm nibqa' għaddej u ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala festa tal-Mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajl lill-Alla. Ejjew nitolbu s-Salm 115 li Ġesu nnifsu talab fl-aħħar taċ-ċiena. Inwiġbu flimkien billi nkantaw il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Flimkien? Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Xinrot lil-Mulej għal-ġid kollu li ħamel miegħi, nolli l-kalċi ta' salvazzjoni u isem il-Mulej insejjaħ. Flimkien? Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Aziza fajnejn il-Mulej, il-mew tal-qaddeja tiegħu. Jien qaddejtiek bin il-qaddeja tiegħek, int ħallejt li l-irbit tiegħi. Flimkien? Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu.
offri sacrificiu tarat il-ħajr u wisam il-mulej insejjaħ intem il-wedi tiegħi lil-mulej qudiem il-poplu tiegħu kollu flimkien il-kalċ imbirek u għax-xirka mad-dem ta' Kristu. San Pawl jikteb lill-insara ta' Korintu biex jispjegalhom xi tfisser l-Ewkaristija. Jgħidilhom li aħna niċċelebraw il-quddiesa nkunu qed inġeddu dak li Ġesu għamel skemm jerġa' jiġi fi glorja fl-aħħar ta' żmien. Insegwu it-tieni qari. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Korintin. Ħuti, jien rċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal ħobs u wara li ta' rat il-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela, kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mew tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajl lill-Alla. San Ġwan jorbot flimkien l-Ewkaristija mal-ħasil tar-riġlejn għax l-Ewkaristija hija s-sagrament tal-imħabba mejxa bil-fatti. Nitħejjew tħabbira tal-Vanġelu bil-nqumu bil-wieqfa. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Qabel il-festa tal-Eid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja lant il-missier, u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja, ħabbu mal-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien diġà webbel lil Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li ju kien ġej minant Alla u kien sejjer ant Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħa fardal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttahomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmun Pietru u dan qallu: int mulej taħsil li saqajja? Ġesu wieġbu: inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru:
ma jkun qatt li inti taħsil li saqajja. Wieġbu Ġesu, jekk ma naħsillekx saqajk, ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu x'mun Pietru, mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu, minu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif, u intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajjhom, libes il-mantar u reġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom tafu x'għamiltilkom. Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom, hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej tifħili lek Kristu. Tifħili lek Kristu. Dak li seħ dakinhar tal-aħħar ċena jenna nixtarru x'rid ifisser l-Evanġelista meta jgħid illi hu li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Ġesu kien jaf li dawk li kien hemm madwar il-mejda ma kinux gwappej. Kien jaf li Ġuda kien sejjer jitradih. Kien jaf li Pietru kien sejjer jiġħdu. Kien jaf li ma kinux sejrin jisru miegħu fuq kollox. Kien jaf li fis-sija tal-prova xejn l-aktar kien ser ikollu bżonn il-wens tagħhom kienu sejrin iparpru u jitilquh. Minkejja dan kollu, Ġesu ħabbhom għall-aħħar. Fis-sens li tant kien mitluf warajhom li saħansitra kien lest li jikola minħabba fihom. Tant kien iħobbhom li ma beżax jiġi ferut minħabba fihom. Nippreċiża li mħabba waslitu biex ma jirriskjax biss li jillowt jaqbduh u jgħadduh proċess, imma wkoll li dawk stess li kienu fuq il-mejda miegħu iferuh, iweġġewh. Imma din il-imħabba. Min iħobb tassew jibqa' iħobb anke jekk il-maħbub tiegħu iġalu ibati. Waħda mill-lafsiet ta' qalb li Ġesu ġarrab f'din il-lejla kienet delużjoni kbira li tawh l-apostli meta minkejja li kien ilu tant jiftaħ qalbu magħhom beqgħu ma ċċettawhx.
Għaliex meta ġie biex jaslilhom saqajhom, Ġesu ma ferrax l-ilma fil-lembija sempliċement biex ifarfrilhom it-trab ta' riġlejhom. Huwa wettaq dan il-ġest qawwi biex jgħinhom jaċċettaw li Alla mhux dak li jinqeda bil-bniedem, imma dak li jaqdi lill-bniedem. Ġesu rid ifissrilhom li l-ħbieb ta' Alla mhumiex dawk li huma puri indaf spiritwalment, imma dawk li huma imdensejn u impuri. Ġesu jaċċertawhom li qiegħed jaċċettawhom kif huma, ma jistmer xejn fihom, xejn ma jnafru milli joqrob lejhom. Ġesu lil dawk ta' madwaru rid jurihom li mhux il-bniedem biss jinżel arkub tgħih fil-preżenza ta' Alla, imma anke Alla jitbaxxa u jagħmel reverenza quddiem il-bniedem, anke quddiem il-bniedem li mhux nadejf, li riġlejh kollha ġrieħi u infafat għax dejjem it-terraq ifittex. Ġesu ried iwassalhom biex jemnu li Alla mhux dak li huwa imlibbes bis-seta u l-glorja, imma huwa dak li nesa id-divinità tiegħu u sar wieħed bħalna f'kollox minn barra d-dnub. Ġesu x'inferra l-ilma fil-lembija xtaq jgħinhom jifhmu li Alla ma jħobbhomx għax huma iħobbuh, huwa iħobbhom bit-tama li huma iħobbuh ukoll, anzi aktar minn hekk, huwa iħobbhom anke jekk ma jħobbuhx. Dan kollu ħbib tiegħi kien diskors skandaluż għall-apostli, tant li irreżistewh, opponewh. U jien ma nistaġibx li anke llum dan huwa diskors illi jista' jfixkel lil xi wħud minna. Ġuda għamel ta' rasu. X'in Ġesu ġie biex jaħsel riġlejn Pietru, dan irrifjutah. Int mulej taħsilli saqajja? Ma jkun qatt li inti taħsilli saqajja. B'din ir-reazzjoni Pietru kien qed jgħid lil Ġesu, qed jgħidlu jien ma nemminx li Alla jitbaxxa daqshekk. Jien ma nemminx li Alla huwa daqshekk viċin tagħna. Li Alla huwa l-sejr tagħna. Li Alla se jirħammeċ idejh bil-ħmieġ tagħna. Eżis ħuti, kemm il-darba aħna nġibu rwieħna bħal Pietru. Nirrifjutaw l-imħabba u l-ħniena sproporzjonata ta' Alla. Mhux għaliex ma nirrispettawhx, imma għaliex nirrispettawh iż-żejjed. Mhux għaliex ma nafux li huwa il-għolej is-setan il-qaddejs, imma għax ma nafux li minkejja il-miżerja u t-taħwejt ta' ħajjitna,
Alla jibqa' missier li jħobbna. Li Ġesu Kristu sar bniedem biex jenna inqumu fuq riġlejna. Infatti, għaliex Ġesu jaħsel saqajn l-Apostli? Ir-riġlejn huma part importanti minn ġisimna. Biżżejjed riġlejk jotru għaliex taqa' żorba mal-art. Bl-Ingliż hemm espressjoni Achilles heel li tindika l-aspett dgħajjef, vulnerabbli tal-bniedem b'saħħtu. L-istorja fil-mitoloġija tgħid li meta dan Achille kien żgħir marda kera u biex ma jmowtx ommu qabditu minn riġlu u niżlitu fl-ilma ta' xmara. Ix-xarrab u fieq. Imma fejn qabditu ommu ma xarrabx u baqa' dgħajjef. Tantu hekk li darba kien fi gwerra, il-gwerra ta' Trojja, intlaqat bi fleġġa u miet. Anke fil-ktieb tal-Ġenesi insibu illi is-serb jipprova jirbaħ lill-mara billi jisħilha għarquba. Għalhekk ir-riġel l-għarqub għandu tifsira simbolika. Ifisser li l-bniedem huwa kapaċi jieqaf dritt u jżomm wieqaf waħdu mingħajr bżonn ta' ebda appoġġ. Għax wieqaf huwa ħieles illi imur fejn irid. Meta Ġesu joffri li jaħslilhom riġlejhom lill-Apostli, ifisser li rid jgħinhom biex ma jotrux, biex il-muskulatura ta' riġlejhom ma ċċedejx, biex ikollhom il-qawwa li jimirħu. U lil dawk li huma mitluqa mal-art għaliex riġlejhom bla saħħa, u anke jekk ilhom hekk is-snejn bħal dak il-matub taħdejn il-pixxina ta' Bezzata, Ġesu jgħinna inqumu fuq riġlejna. Issa meta Pietru jirrifjuta lil Ġesu biex jaħsillu riġlejh, Pietru qed jgħidlu ħallini waħdej. Jien irrid nibqa' wieqaf waħdi. Pietru jemmen li għandu l-qawwa li jżomm dritt u ħieles waħdu. Pietru ma jridx jitlef l-awtonomija tiegħu la mill-bnedmejn u lanqas minn Alla. Konvint Pietru li waħdu jista' ikkampa. U għalhekk ma jaċċettax l-għajnuna ta' Ġesu. Kemm huwa minnu illi aktar huwa diffiċli li taċċetta li xi ħadd iħobbok milli tħobb. Hekk ġralu Pietru u hekk jiġrilna aħna lkoll. U għalhekk li Ġesu jgħidlu, Pietru, jekk jien ma naħsillekx saqajk, ma jkollokx taqsam miegħi fis-sens li jekk ma tħallinejx ngħinek tqum fuq saqajk, mhux ser jirnexxielek tkun faqda miegħi. Il-bniedem ma jista' qatt isalva lilu nnifsu, imma għandu bżonn ta' Alla, għandu bżonn ta' Ġesu. Għax kif jgħid Sant Wistin,
int ħlaqtna għalejk u Alla. Bil-qalb tagħna ma ssejbx mistrieħ jekk mhux fejk. Bħala mediċina u sosten dment li għadna interqu fid-dinja, Ġesu ħallilna ġismu bħala ikel, demmu bħala xorb. Eżistijaj. Ma nibqewx lura milli nieħdu sem fl-Ewkaristija. L-Ewkaristija mhix lussu. L-Ewkaristija mhix lussu, l-Ewkaristija ħtieġa. Ella ta' nar taħat u lanqas ta' darba fil. Possibilment kull jum eżistijaj. Fil-preżenza tagħha waqt l-adorazzjoni qalbna tfur bl-imħabba ta' Ġesu. U meta naqsmu l-ħobs u nixorbu mill-istess kalċej, niksbu s-saħħa biex nibqew wieqfa fuq riġlejna. Jkun infaħħar Ġesu Kristu. Hija drawwa qadima li llum iċ-ċelebrant jaħsel riġlejn 12 persuna magħżula minn fost il-komunità b'tifkira ta' dak li għamel Ġesu mad-dixxipli tiegħu fl-aħħar ċena. Iċ-ċelebrant ser ineħħi l-pjaneta u jilbes il-fardal u jaħsel ir-riġel lemini ta' kull persuna u wara jixxuttaħħomlhom.
Issa nqumu bil-wieqfa biex waqt li ċ-ċelebrant iħejji ruħu biex ikompli din iċ-ċelebrazzjoni, irresqu it-talb tagħna. F'dan il-lejl qaddejs li fih il-mulej Ġesu, qabel ma jingħata għalina ħasel saqajn l-Apostli b'eżempju ta' mħabba fil-qadej ta' xulxejn, ejjew nitolbu lil Alla jagħti s-salvazzjoni lid-dinja kollha. Nitolbuk mulej, issawwab fost il-poplu Nisrani spirtu ta' għaqda u mħabba. Għatina li fl-għaqda ta' bejnietna id-dinja tintem li inti tassew Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li nkunu nixbħu lil Kristu siedna fl-ispirtu ta' qadi, li ma niddejqu xejn naslu saqajn ħotna fil-bżonn u li nkunu minn tal-ewwel li nilbsu l-fardal tal-qadi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej, għarfien dejjem iżjed ċar tal-misteru tal-Ewkaristija, il-misteru tal-għid tiegħek. Biex aħna u nieklu din il-manna qaddisa nitbidlu f'dak li nkunu qegħdin nieklu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żomm idejk, mulej, fuq il-ministri tiegħek kollha, b'mod speċjali is-saċerdoti tagħna f'dan il-jum hekk għażiż. Għamel li jsibu fik il-wens u l-faraġġ tagħhom waqt li nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għat-tfal tal-parroċċa tagħna li qegħdin jitħejjew għall-ewwel tqarbina biex ikollhom ħeġġa jilqgħuk f'qalbhom u jibqgħu jgħożżuk bħala l-akbar ħabib tagħhom tul ħajjithom kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox, il-qattal li qegħdin nagħmlulek aħna u niċċelebraw l-aħħar ikla ta' ibnek qabel ma miet għalina. Għatina li nikbru dejjem aktar f'imħabtek u li nħobbu lil xulxejn kif ħabna hu biex ikun jistħoqilna nissejħu dix-xiebli tiegħek. Bi Kristu Siedna. Amen. Kif diġà ġejtu avżati u kif nagħmlu dejjem, illum il-ġabra tkun speċjali għal manteniment tas-saċerdoti b'apprezzament tas-servizz li huma joffrulna biex id-djoċesi tkun tista' tipprovdi l-manteniment lis-saċerdoti kollha. Dak li nofruh mill-qalb u bil-ferħ b'apprezzament għall-ħidma tas-saċerdot. Issa ser nibdew il-mument l-aktar solenni taċ-ċelebrazzjoni tal-lejla, meta ser jitqessru l-offerti tal-ħobs u l-inbit li ser isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ħalli nofru lilna nfusna biex Ġesu jgħodna bi ħbieb tiegħu li flimkien magħna jixtieq jaqsam din l-Ewkaristija.
Itolbuħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li inġeddu it-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ il-emejl tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfew qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-sirq għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassejs tas-sew u ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa' kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala vittma għas-salvazzjoni tagħna u ried li b'tifkira tiegħu aħna nibqgħu nagħmlu din l-offerta meta nieklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina aħna nimtlew bis-saħħa meta nixorbu demmu imxerret għalina nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġlej u mal-arkanġlej, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajju kollha tal-eżerċiti tas-sema, aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantaw bla qiegħda. Missier ħanejn, miċ-ċokontana nitolbok bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u bierek dall-offertej safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel net tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika. Għatija sliem ħarisa għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddejtijek il-Papa Franġisku, miegħi qaddejtijek mingħajr ma jistħoqlej, mal-isqfijiet kollha li jħaddnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Mseħbin ma' Knisja Kattolika xirka waħda ta' mħabba waqt niċċelebraw il-jum qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu ingħata għalina, inġeddu bil-qima t-tifkira glorjusa dejjem Verġni Marija, l-om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu. Tal-għarus tagħha San Ġusepp, tal-apposti u l-marti tiegħek Pietru, Pawlu, Andreja, Ġagbu, Ġvanni, Tomas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Corneliu, Ciprian, Laurenz, Crisogolu, Ġvanni, Pawlu, Kozma u Danjan. U tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti bit-talb tagħhom enna f'kollox ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej dill-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek.
aħna nofruwielek f'ġieħ il-jum li fih Siedna Ġesu Kristu tal id-dixxipli tiegħu is-seta li jiċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu, seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem, wodna fil-merħla l-mażulin tiegħek bi Kristu Siedna. Bierek u Alla nitolbuk dill-offerta. Għamil li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażejs Siedna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata għas-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd, jiġifieri f'dan il-jum ħa il-ħobs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu, refa' għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, bierek, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismej li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa dan il-kalċej għażejs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu. Reġa' rat il-ħajr bierek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddejs tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni imqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Siedna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddejs tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċej tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa tat-tjieba u sliem. Ilqaħħom bħalma oġbok tilqa' l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek qabel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham, is-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbejr tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs vittma bla teba. Fiċċu kontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddejs tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna lkoll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema bi Kristu Siedna. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek u qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna għalihom mulej u għatililhom
u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-slim. Lilna wkoll midin bejn għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddesin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stefano, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandro, Marcellino, Pietro, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddesin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom għamux għal-merti tagħna iżda l-ħniena u l-maghfra tiegħek. Bi Kristu sidna. Bih mulej inti dejjem taħlaq u tqaddis dan il-ġejt kollu timliħ bil-ħajja, tbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Lista nitolbuk mulej minn kull denej, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarex lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjejn dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
F'dan il-lejl qaddis l-Ewkaristija sejrin nirċevuha bil-ħobs u l-inbejt bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, nitlob ġabra u devozzjoni, nitilgħu fil-lira waħda biex kun hemm ċans biex fil-lira oħra tinżel lura f'posta.
Fil-waqt li qed isiru l-aħħar tħejjijiet biex Ġesu Ewkaristija jittieħed f'purċissjoni solenni lejn l-artal tar-ripożizzjoni, ejjew irroddu ħajl lill-Alla ta' kull ma għamel magħna fi Kristu Ibnu. Wara li l-Ewkaristija titwassal fl-artal tar-ripożizzjoni, l-artar jiġi mneżża minn kollox u jibqa' hekk sal-ħin tal-velja ta' Sibt il-Għid. Inqumu bil-wiefa. Nitolbu għatina u Alla li tista' kollox li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek, hekk ukoll li kun jistħoq ilna nissieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Issa sejrin waslu l-Ewkaristija fl-altar ta' ripożizzjoni għat-talb tagħna tul dan il-lejl u għada. Nitlob li tfal tal-ewwel tqarbina jitilgħu fuq il-Presbiterju biex xema tixel sejrin jakkumpanjaw lil Ġesu Ewkaristija f'din il-purċissjoni. U nħallu dik ix-xema tixel f'riġlejh sinjal tal-istennija tagħkom biex tirċevuh dakinhar tal-ewwel tqarbina tagħkom. Nitlobkom aħna l-kbar sabiex possibilment wara li l-Ewkaristija titwassal u titqiegħed fit-tabernaklu għall-qima tagħna, inħallu l-Knisja fi skiet għaliex ikun beda iskiet il-kbir li titlob minna l-Knisja. U allura nħallu l-Knisja fi skiet. Nirrakkomandalkom għada is-sawm u l-astinenza. Il-lejla fl-10 ikun hawn sija talb imnebħa mid-diskors ta' Ġesu fl-aħħar ċena. Għada filgħodu l-katedral jiftaħ fis-6, fid-9 filgħodu ikun hawn il-viesti lill-Ewkaristija fl-altar ta' ripożizzjoni. Dawk fostna li sejrin jieħdu sehem fil-viesti l-lejla, nitlobhom sabiex dan jagħmluh fi spirtu ta' talb u ta' ġabra. M'hemmx tifsira oħra għal dawn il-viesti jekk mhux dik tat-talb u tal-ġabra flimkien ma' Kristu li jistedinna sabiex nitolbu miegħu ħalli ma nidħlux fit-tiġrib. Għada fit-3:30 ta' wara nofsinhar ikollna l-azzjoni liturġika tal-adorazzjoni tas-salib. Inkantaw. Demmu dak li
Ikemmek titisserraħ ma' duk il-pilastru wara duk Franġisk għal-għadja. Ġo, hawnhekk dejk fuġġija. Roddu liben qalbna kollaha Lejom madbe rik ta' qalbna imħabitna l-fuq Fiskiet naduraw lil Ġesu li ġie mwassal f'dan il-post. Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Ruħ ta' Kristu għaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu Ġesu ħanin ismani. Aħna għaddejjim qudiem l-Ewkaristija nagħmlu reverenza u possibilment noħorġu fiskiet.